F'din l-eżortazzjoni, il-Papa Franġisku jitkellem fit-tul dwar l-importanza li l-koppji ikollhom tħejjija mill-aqwa għaż-żwieġ. Il-Papa jħeġġeġ biex il-korsijiet ta' tħejjija għaż-żwieġ ikunu ta' kwalità kif inhu xieraq, li jsiru b'mod attraenti u kordjali, ħalli jgħinu lill-koppji biex jimpenjaw ruħhom flimkien bil-qalb u bil-ġenerożità. Waqt li torganizza l-korsijiet għaż-żwieġ, il-Knisja ma tistax tkun maqtuwa mill-problemi reali li toffri l-ħajja. Il-Knisja, jgħid il-Papa, trid tifhem minn xiex huma għaddejjin il-koppji li se jidħlu għaż-żwieġ biex tkun tista' turi l-aħjar toroq li bihom l-arajjes jarfu jelbu d-diffikultajiet li se jiltaqgħu magħhom fil-mixja tal-ħajja. Fi żmien ta' tħejjija għaż-żwieġ, l-arajjes iridu jarfu x'hemm li ma jaqbilx bejniethom u jħarsu lejn ir-riskji li jistgħu jirriżultaw minn dawn id-differenzi. Jekk l-arajjes jaħbu minn xulxin jew iħallu d-diffikultajiet għal quddiem, ikunu jirriskjaw li ż-żwieġ tagħhom ifalli. Iridu jifhmu li jekk l-aspetti komuni bejn iż-żewġ persuni huma skarsi, dawn ma jintrebħux bil-ġibda fiżika bejniethom u ma jwasslux għal żwieġ stabbli. Hi ħasra li ħafna jaslu għat-tieġ bla ma jkunu jafu sew lil xulxin. Ikunu iddivertew flimkien, qasmu l-esperjenzi ma' xulxin, imma ma affrontawx l-isfida li juru min huma lil xulxin. Hekk ma jkunux tgħallmu min verament huma l-ieħor jew l-oħra, li titgħallem tħobb lil xi ħadd mhix xi ħaġa spontanja, anzi min-natura tagħha kull persuna tibda titħejja għaż-żwieġ sa minn twelida. It-tajjeb kollu li l-familja tal-persuna tkun tagħta matul is-snin jgħinha biex meta tikber tkun lesta li tidħol għal impenn sabiħ u dejjemi bħalma hu ż-żwieġ. L-arajjes ma jridux iħarsu lejn iż-żwieġ bħala tmiem ta' mixja imma bħala vokazzjoni li tiftħilhom triq il quddiem bid-deċiżjoni soda li se jġarbu flimkien il-provi u l-mumenti ibsin kollha. Għal dan, iktar minn kliem ta' dottrina u eżortazzjonijiet spiritwali hemm bżonn pariri prattiċi mibnija fuq ir-realtà tal-ħajja, imfassla fuq l-esperjenza u fid-dawl ta' ħiliet ta' psikoloġija. Madankollu m'għandniex ninsew kura importanti f'din il-mixja li hi l-attitudni ta' rikonċiljazzjoni li joffri s-sagrament tal-qrar. Fil-qrar nistgħu nqiegħdu d-dnubiet u l-iżbalji tal-ħajja imgħoddija taħt is-seta tal-maħfra ħanina ta' Alla u tal-fejqan qawwi li jaf jagħti.